Il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ħabbar li l-Gvern se jwaqqaf mill-ġdid il-qorti kriminali. F'sessjoni ta' diskussjoni fil-forma ta' open mic maż-żgħażagħ fil-belt organizzata miż-żgħażagħ Laburisti, il-Prim Ministru qal din il-miżura ħassir f'kuntest fejn it-tkabbir ekonomiku l-esperjenza l-pajjiż l-aħħar snin jitlob ukoll li kwistjonijiet kummerċjali jkunu indirizzati biktar effiċenza. Dwar l-qasam ġudizzjarju l-Prim Ministru semma l-bidliet qed isiru fosthom fir-riforma fil-qorti tal-familja. Irrimarka li l-pass li jmiss fil-bidliet huwa favur l-ispeċjalizzazzjoni tal-ġudikanti. Dwar esperjenza personali ta' żagħżugħa fuq is-sistema korrettiva tal-pajjiż, il-Prim Ministru innota l-bidliet li saru dan ir-rigward u qal li s-sistema penali trid tkompli timxi lejn waħda li tirriforma u tgħin persuni li jintegraw mill-ġdid fis-soċjetà. Argumenta li l-bidla mal-ordni tal-friżar saret sabiex tindirizza aspetti li kienu eċċessivi. Fuq is-saħħa mentali il-Prim Ministru sostna li din hija tema li tolqot lil kulħadd. Hawnhekk fisser l-importanza ta' aktar servizzi fil-komunità. Dwar l-ippjanar il-Prim Ministru semma prinċipju li ħadd m'għandu jiċċaqlaq dwaru l-ebda tolleranza għall-iżvilupp fuq art verġni illi mhijiex għal żvilupp. Irrefera wkoll għall bidla illi għad tidħol fis-seħħ dik ta' xogħlijiet ta' żvilupp illi ma jsirux sakemm ikun hemm deċiżjoni finali fi stadju ta' appell. Dwar proprjetajiet battala l-Prim Ministru aċċenna li l-Gvern irid ikompli jimbotta politika tal-inċentiv minflok taxxi ġodda. Semma l-eżenzjoni mit-taxxa fuq postijiet battala u inċentivi favur investiment f'postijiet FUCA. Dwar it-turizmu l-Prim Ministru qal li l-pajjiż għandu jkompli ħares lejn il-kwalità tat-turist mhux biss f'termini ta' numri. Il-Prim Ministru jirrefera għan-nomina tal-Gvern Malti ta' Glenn Mikallef illi mistenni jassumi l-irwol ta' Kummissarju Ewropew għaż-żgħażagħ, il-ġustizzja bejn ġenerazzjonijiet, l-isport u l-kultura. Innota wkoll li kellek numru sabiħ ta' qdiet fosthom dawk taż-żgħażagħ illi laqgħu l-iżvilupp b'mod pożittiv. Wara l-fehma l-attiviżmu fost iż-żgħażagħ għandu jkompli jissaħħaħ. Waqt li nnota diżappunt għal min iqis it-tema taż-żgħażagħ bħala inqas importanti, il-Prim Ministru qal li Gvern Laburista tassew jemmen fil-vuċi żagħżugħa. Qal li bħala Partit Laburista fil-Gvern irid ikompli jiġġedded sabiex flimkien maż-żgħażagħ jibqa' jwettaq il-ħolm tagħhom.